Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu qal li Nikodemu, kif Mosè refa' s-seb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bejn il-bniedem, biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Għallek ħabb lid-dinja li ta' lill-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx l-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaqq minnha, imma biex bih hija s-salva. Min jemmen fih ma jkunx iġġudikat, imma min ma jemminx huwa ġa kkundannat, għax m'hemmx fl-isem tal-Iben il-waħdini ta' Alla. U l-ġudizzju huwa dan: id-dawl ġie fid-dinja, imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl, għax emilhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażin jobgħod id-dawl u ma jirsaqx lejn id-dawl biex emilu ma jinkixifx. Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla f'emilu. Din li għadna kemm qrajna hija l-kelma tal-Mulej Ġesu. Meta Ġesu rid iħabbar il-missjoni tiegħu, uża kelma għażiża, il-kelma Evanġelju. Xi tfisser din il-kelma? Din il-kelma mill-Grieg tfisser aħbar tajba. Illum il-Vanġelu aħna nibdew it-tieni parti tal-mixja tagħna tar-Randan jagħtina din l-aħbar tajba u sabiħa li twassalna biex niċċelebraw il-misteru kbir tal-Għid. Alla ħabb lid-dinja. Alla hekk ħabb id-dinja li ta' lill-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, imma jkollu il-ħajja ta' dejjem. Din hija l-aħbar it-tajba li għandna bżonn niftakru dejjem. Alla huwa mħabba. U mhux biss fil-ħajja tiegħu il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu, imma anke meta jħares lejn kull wieħed waħda minna. Ma ninsewwiex din il-kelma għażiża li għatina l-Evanġelju, l-aħbar it-tajba skont San Ġwan. Alla ħabb id-dinja. Imma San Ġwan ma jgħidx biss li Alla ħabb id-dinja, jagħtina il-kejl ta' din l-imħabba. Hekk ħabb id-dinja li ta' lill-ibnu il-waħdini. Aħna niċċelebraw l-Għid minn hawn ftit ġimgħat oħra. Se naraw Alla jagħti lill-ibnu fidejna. Ħallih fidejna u aħna minna bih li ridna. Imma tawulna b'imħabba kbira. U għaliex? Għaliex din il-ġenerożità kollha? Aħna li konna mitlufin, li ħafna drabi ngħixu ta' mitlufin, għandna bżonn min jerġa' jerfa'na, min jerġa' jagħtina t-tama, is-saħħa, is-salvazzjoni. U l-Mulej jagħmel kull ma jista'. Din tiegħu hija stedina li ma toqtolx il-libertà la tiegħi u lanqas tiegħek. Hija proposta. Imma proposta ta' mħabba. Fil-fatt lejn l-aħħar tal-Evanġelju f'dan id-dialogu ma' wieħed mill-orrif tal-liġi, Nikodemu, Ġesu ifakkar li għalkemm l-aħbar tiegħu, il-preżenza tiegħu stess hija dawl
fid-dlam. Uħud minna jibqgħu jħobbu d-dlam iżjed mid-dawl. Anzi, naħarbu mid-dawl, naħarbu mill-verità, naħarbu mill-ġustizzja, naħarbu mis-sewwa, għaliex fejn qegħdin forsi joġobna jew inkella nibżgħu mid-dawl. L-istedina f'dan ir-Raba Ħadd tar-Randan li għall-Knisja huwa ħadd speċjali ta' ferħ fil-mixja tar-Randan. Trid tkun il-proposta li nersqu lejn id-dawl. Hemm espressjoni li nixtieq nirriflettu fuqha. Ġesu jitkellem fuq dawk li Alla juruh permezz tal-emil tagħhom. Dawk min jagħmel is-sewwa jgħid jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla f'emilu. Ma din xi tfisser? Xi jfisser li fl-emil tiegħi ikun hemm Alla? Jiena naħseb nistgħu kull fejn hemm Alla li huwa mħabba nifhmu li l-emil tiegħi biex ikun emil ta' dawl irid ikun emil ta' mħabba. Dawn il-momenti ta' diffikultà fis-soċjetà tagħna tajjeb niftakru f'dan il-kliem ta' Ġesu. Faċli aħna nintelqu lejn id-dlamijiet tal-frustrazzjoni, tar-rabja, taqtih il-qalb. Il-Mulej illum ifakkarna fl-imħabba tiegħu biex jagħtina tama, biex jagħmlilna kuraġġ, biex ifakkarna li ma nistgħux nerbħu mument diffiċli waħedna imma flimkien. Li jekk hemm id-dlamijiet fostna iridu niċħduhom. Id-dlamijiet tal-inġustizzji, tal-korruzzjoni, tal-vjolenza, id-dlam ta' min jisfrutta lil ħutna. Aħna qegħdin hawnhekk f'komunità terapeutika. Xi tfisser? Komunità ta' fejqan. Imma min jiġi hawn huwa vittma ta' sistema li offritlu id-dlam ta' droga bħala serħan. Kemm inkunu boloħ. Jekk aħna lill-uliedna minflok nagħtuhom il-ħobż bnin ta' tjieba tal-kontroll ta' nfusna u tad-dixxiplina, nagħtuhom il-ġebel jew il-velenu tad-dipendenza. U ma jiġrilek xejn u ma tmurx il-ħabs, anzi tista' tixtriha. Veru se toqtlok, veru se tkisser ħajtek u dawk ta' madwarek, imma indawru r-rota. X'deċiżjonijiet qegħdin nagħmlu? X'deċiżjonijiet se nieħdu? Ma ninsewx li Alla jekk irid ikun femilna, irid ikun preżenza ta' mħabba. U l-imħabba hija l-verità ta' dak kollu li hu taġi tal-bniedem. Ara kemm sagrifiċċji qed jitolbu minna l-awtoritajiet għas-saħħa tagħna. Ma allura ma nistgħux nifhmu li s-saħħa taż-żgħażagħ tagħna u tal-adulti tagħna titlob deċiżjonijiet għaqlin, mhux li nagħmlu d-dipendenza mid-droga iżjed faċli. Inħalli dan il-kliem għal min irid jifhem u nawgura u nitlob li fis-soċjetà tagħna inkunu soċjetà li ma nibżgħux mid-dawl ta' Ġesu u li nwarbu dlamijiet tal-ħażen minn ġo qalbna.